Akar fina mulej għal-ixtrifna, id-dawletijek bil-faraġ tal-qlub, henna lina u f'jismek eħlisna, mil-sarat li ġarrabna fidnub. Tħallas li xomulej fuq li motti, Nisal tiħat għawlidek dajfin, kuna dafna midbajja taruna, sabiex neħxu għal dejjem safin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li maħabba tal-Alla l-Missier u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Merħba għal din iċ-ċelebrazzjoni fl-ewwel jum ta' din il-ġimgħa mqazza wara li ċċelebrajna id-dħul glorjuż ta' Ġesu f'Ġerusalemm, issa nimxu lejn il-passjoni li niċċelebraw nhar il-ġimgħa. U biex niċċelebraw kif jixraq din il-liturġija imqazza, narfu ħtijietna u li tolbu maħfra. Mulej, int is-Sultan tagħna, mulej ħnina. Kristu, int is-Salvatur tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int ir-Raj tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-Qudiesa din nofruha għal Salvu u Karen Sejkil. Nitolbu. Ħares lejna u Alla tista' kollox, ara kemm noqsu fost tanti ġrib ta' bnedmin dajfa li aħna. U għamel li nieħdu r-ruħ għal merti tal-passjoni ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktieb tal-profeta Iżajja. Araw il-qaddej tiegħi li jiena nwieżen il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħet. Qed l-Ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lil ġnus. Ma jgħajjatx, ma jollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazezz, qasba mġelġla ma jiksirix, mużbih nemnem ma jitfieħx. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa, ma jgħejjix, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art u l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Dan jgħid Alla il-mulej li ħalaq u firex is-smewiet u l-medda tal-art bil-frott u l-ħdura tagħha li jagħti l-ħajja lill-poplu li hemm fiha u r-ruħ lil dawk li jgħixu fiha. Jien il-mulej sejjaħtlek fis-sewwa, qbadtek minn idek u ħaristek u għamilt minnek patt tal-poplu, dawla l-ġnus, biex intiftaħ għajnej l-omja, toħroġ lill-irsiera mill-ħabs u l-dawk li hemm fid-dlam minn dar l-eluq. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer? Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Meta jqumu għalija ħżiena biex jaħtfuni u jikluni,
Dawk li għandhom għalija li dewwa tiegħi huma jitfixklu u jaqgħu. Il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Imqar jekk eżerċtu jqum għalija, xejn ma tibża' qalbi. Imqar jekk gwerra tqum kontrija, jiena nibqa' qalbi qawwija. Il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej f'art il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Inqumu bif għal-kelma tal-Evanġelju. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Islim għalik, Sultan tagħna, int biss ħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. Fis-sitt jum qabel il-festa tal-Għid, Ġesu mar Betanja fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Hemmhekk għamlulu ikla. Marta bdiet isservi waqt li Lażru kien wieħed minn dawk li għadu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libra fwieħa tan-nard pur, tiswa ħafna u dilket bija riġlejn Ġesu. Mbagħad ixxottothomlu b'xarat u d-dar imtliet bir-rieħa fuq. Ġuda l-Iskarjota, wieħed mid-dixxipli tiegħu, dak li kien ser jitradih qal: din il-fieħa għax ma inbiegħx 300 dinar biex jingħataw lill-foqra. Issa dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra, imma x'kien ħallel u billi hu kien il-kaxxer kien jisraq kull ma kienu jagħilu. Qallu Ġesu: ħallija, din il-fieħa kienet refeta għal-jum id-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom, imma lili mhux dejjem issibuni. Il-kelma tal-mulej. Dawn it-tliet ijiem qabel it-tridu tal-Għid, il-qari speċjalment l-ewwel waħda ikunu jgħidulhom il-kantiċi jew inkella il-kant ta' Għaddej ta' Jahweh, jiġi bil-Għaddej tal-mulej, illi huwa profezija li l-profeta Eżajja bħal ħafna oħrajn kien iħabbar min se jkun il-Messija, min se jkun is-Salvatur. Ovvjament dawn kienu snin ħafna qabel, imma l-Ispirtu t'Alla kien idawwalhom biex iħabbru li l-miġġa tal-Messija hija salvazzjoni għall-umanità kollha. Ovvjament kien hemm min kien jemmen u oħrajn ma jemmnux. Kif jista' jiġri anke lilna illi aħna ngħidu li aħna nsara imma l-fidi mhix dejjem tkun tajba fil-sens illi mhux dejjem tkun awtentika. Għax pereżempju aħna se niċċelebraw l-Għid, il-qofol tal-fidi tagħna. U x'inhi l-qofol? Mhix li Kristu rebaħ il-mewt, rebaħ id-dnub. Issa kif nistgħu nemmnu aħna li wieħed mejjed huwa ħaj? M'għandikx ftit fidi ma tistax temmen. Imma din hija l-mixxa lejn il-ħajja ġdida li l-mulej qed idawlilna fit-triq fil-mixja tagħna. U l-profeta kien qal u smajna frejs sabiħ ħafna jgħid hekk: qed l-Ispirtu tiegħi fuqu
biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Dan huwa il-ħajja, l-missjoni, x-xogħol tal-Messija li jirrikonċilja l-umanità kollha ma' Alla l-Missier. U dan Kristu għamlu bil-mewt u l-qawmen tiegħu. Issa dan il-misterju tal-fidi aħna niċċelebraw kull darba li niċċelebraw l-Qudiesa. Imma nistaqsi l-ewwel li nnifsi u anke lilkom eżies ħbieb. Kull meta niġu l-Knisja u niċċelebraw il-Qudiesa, naħsbu li qegħdin ngħidu u nistqarru il-fidi tagħna fi Kristu, jien hekk naħseb, imma mhux dejjem ikollna dan l-awareness għax kultant niġu l-Knisja biex nitolbu xi ħaġa. Għax forsi nkunu mdejqin, forsi naraw il-pis tas-salib tqil. Imma anke dik li nitolbu diġejja sinjal ta' fidi, imma dik li nitolbu xi grazzja partikolari lil mulej trid jew twassalna jew titlaq mill-fidi li għandna fi Kristu ir-rebbeħ fuq il-mewt. Dik kienet ukoll l-esperjenza tal-familja ta' Lażru, Marta u Marija li Ġesu kien qrib tagħhom. Marija aktarx dik li ħafrilha ħafna dnubiet. Marta dik li kienet isservi lil mulej. Lażru li esperimenta il-ħajja ġdida bil-qawmien li Kristu taħ dan id-don. U hekk għandha tkun l-esperjenza ta' ħajja tagħna nisranija bħala komunità, bħala Knisja. Għax nemmnu fih ifisser li ħafrilna dnubietna. Għax kulħadd għandu dnubiet. Imma mhux kulħadd jaraf li Alla jaħfrilna. U hawnhekk illi temmen li Alla jaħfirli dejjem u jaħfer il-kulħadd, irid ikellek fidi fil-qawmien. Allura anki aħna meta nħarsu lejn il-kurċifiss, ma narawx biss mejjed hemmhekk, imma naraw bil-qawwa tiegħu li kapaċi jagħtina ħajja ġdida illum mhux wara l-mewt biss, imma anke llum. U din hija l-mixja nisranija li għandna jkollna lejn lejt biex inġeddu l-għaqda tagħna, l-komunjoni tagħna ma' Kristu. Għax iktar ma nkunu maqudin miegħu, iktar nkunu fid-dawl kif tlabna fis-Salm responsiljari meta għedna il-mulej huwa id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. U Ġesu b'risposta għal Ġuda li jagħmel komment mhux tajjeb fuq dak l-attaġġament ta' Marija li dilket fiha qawwija u li tiswa ħafna, Ġesu qallhom min ikun miegħi qiegħed fil-ferħ. Għalilhom il-foqra għandkom dejjem magħkom, imma lili mhix dejjem. X'rid jgħidilna? Meta aħna nkunu aware tal-preżenza tal-mħabba tagħna fl-istorja tagħna, il-ħajja tagħna tkun dawl u ferħ u serenità. Meta nitelfuh nkunu fi stat ta' foqra, ta' faqar spiritwali. Għalhekk ejjew nitolbu l-mulej biex f'dan tridu Paskwali f'din il-ġimgħa tal-qazza nersqu iktar lejn Ġesu biex ikollna iktar dawl u ċertezza li huwa s-Salvatur tagħna. Infaħru lil Kristu il-qaddej umli u sofferenti tal-Missier u nitolbuh biex ikollna ħnina minna midinbin u jisalvana bil-misteru tas-salib tiegħu. Għal-katekumeni u trabi li flejl qaddis tal-lejt ser jitwildu miġdid bl-ilma u l-ispirtu tal-mamudija nitolbu. Għal-bnedmin li huma vittmi ta' violenza, ta' gwerer, ta' inġustizzja, li fihom Kristu ibnek għadu jibati il-passjoni u l-mewt kuljum nitolbu. Għal-morda
u l-anzjani tal-komunità tagħna, speċjalment dawk li huma fl-aħħar żminijiet, dawk li huma wħidhom fi djar jew fl-isptarijiet, biex il-familji tagħhom li iservuhom jagħmlu kollox bimħabba u b'ferħ nitolbu. Għalina l-koll hawnhekk u dawk li huma maqudin magħna bil-mezzi soċjali biex ngħixu l-misteru tal-Għid billi nkunu għaddejja umri ta' ħutna u ta' rieda tiegħek nitolbu. Permettuli nagħmel talba bit-Taljan għax grupp hija tisegwi fi cui tisegwi din qudisa. Preghiamo con i fratelli di Sant'Ignazio di Roma affinché le celebrazioni liturgiche di questa settimana santa ci porti sempre uniti a Cristo risorto e perché possiamo essere più uniti con Lui e tra di noi, perché la nostra fede sia rinforzata e vissuta con amore. Preghiamo, nitolbu. Smana nitolbu kmune. Fiskiet ir-resqu it-tal personali tagħna. Ftakar missier fil-ħinina tiegħek, qaddes u ħares lill-familja tiegħek li għalija Kristu ibnek offra demmu fil-misteru tal-Għid u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dan il-ħobs li nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bidem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jsieb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dal-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Fit-tjiba tiegħek mulej ħares lejn is-sakrifiċċju għaddis li qegħdin nofrulek. Int fil-ħnina tiegħek waqqaftu għalina biex neħilsu mis-sentenza tal-mewt, mogħtija lilna minn qabel. Għamel li bih naqilgħu il-ħajja ġdida ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej missier għaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħar bi Kristu Sidna. Waslu l-jem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bija ibnek salvana u l-qawmien glorjuż tiegħu mill-imwiet. Jem li fihom issir rebħa fuq supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru il-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bih il-tajja kollha tal-anġu qaddisin ferħan għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima nifirħu u ntennulek. Qaddis, qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, f'mawet u l-art u mlija bil-glorja tiegħek. Fil-għoli ta' smawiet. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati, ħa il-ħobs, ratt il-ħaj, qasam
tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi reġerat il-ħaj tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana intu salvatur tad-dinja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodurek ħaj, għax oġbok tilgħana hawn quddiemek biex nagħduk. Miċċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisawijiet li jinna li jihdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi Kristja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu qaddis kollu tiegħek. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Salvu u Karin Sejkil li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn id-dinja. Għamel li kif mitu f'ibnek u bħal ibnek, ekku kol f'ibnek u bħal ibnek jirxuxtaw għal-ħajja. Ftakar f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-qawmien, benefatturi u qrabatna. Ftakar ukoll fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi mqazzhom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nfebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla misteri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Jekk verament nemnu li Kristu rebaħ il-mewt, nemnu iktar li Alla huwa missierna. U jekk nemnu li Alla missierna, ma nistgħux ma ngħixux aħwa bejnietna. Nitolbu bil-qalb kif Ġesu għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-ġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiba u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem id-dub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħek. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jint trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswenna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla li tnaħħi d-nubiet tad-dinja. Danu Ġesu is-Sultan rebbieħ fuq il-mewt. Danu l-ħaruf talla li jnaħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejn aħna l-mistidna l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
in senatikum kman damen ġdid li tħobbu l-Alla u lil xulxin min dan jarfukom lil kolin tom tiegħi jekk tħobbu l-aħwa kif ħabejtkom waslet is-sija missir qaddis biex inti seba li ben tiegħek għax din il-ħajja li jarfu l-koll lilek biex dawk li tajtni jiexu il-koll lilek jissir qaddis ħarisom fismek dawk li nittajtni nitlob għalihom kif intbat lili hekk inni batlilhom għax inħabbejthom kif ħabbejtni u għal dawk kollha li jemnu fiha kif inti fija u jiena fik ekku ma jkunu ħaġa waħda fina biex il-ferħ tagħhom ma jispiċċax. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Gloria al Missier li benu l-Ispiritu Santu. Nitolbu. Zur mulej il-poplu tijek, zom dejjem taħt il-ħarsien ta' tjubitek, li lubna ikkonsagrati bil-misteri għaddisa u għenna nħarsu fina il-mezzi ta' salvazzjoni li jint fil-ħinina tijek oġbok tatina f'din l-Eukaristija bi Kristus jidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Qabel ma morru inselmu lill-Omna Marija u ngħidu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkej inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftej Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlobalina metimbi, issa u s-sijeta, u Marija li tħalt fid-dinja minn seba, morru u għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Wieqfa kienet imbikkiha l-om ħdejn bina fid-batiha fuq salib jibden ta' din l-om jilqal maqsuma f'dak li mrar bluġieħ mitmuma jifed sejf il-lil